Mis-sena l-oħra kważi 7,500 persuna għamlu użu mis-sistema virtwali ta' rapporti online lill-Pulizija. Dan ħabbar mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fil-Parlament meta kienet iwieġeb għall-mistoqsijiet parlamentari tad-deputata Laburista Ramona Tart. Il-fatti li kien hemm dan numru daqstan kbir sabiex nirreferi għalih hekk, Sur President, nitkellmu fuq 7,500 ruħ, turik illi hemm ħafna persuni li jixtiequ illi ikollhom dak id-daqsxejn ta' aktar kumdità u allura ikunu jistgħu jirċievu dak is-servizz. L-esperjenza quriet anke waħda pożittiva li jiena informat li kellek persuni li meta reġa' kellhom bżonn jagħmlu rapport ieħor reġgħu użaw l-istess tip ta' servizz biex ikunu jistgħu jagħmlu dan ir-rapport. Intqal li qabel dan il-Gvern il-Pulizija kont issibhom biss fl-ases li dawn ukoll kienu tħallew fi stat ta' abbandun. Il-Ministru Camilleri spjega li llum il-Pulizija ssibhom f'ases rinovati, ssibhom kullimkien fejn tgħix permezz tal-Pulizija fil-komunità, dan filwaqt li ssaħħew l-iskwadri tar-Rapid Intervention Unit tad-Distrett tal-Kavallerija u anke tal-Klieb. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru sostna li l-Gvern ukoll kommess li jibqa' jaħdem u jinvesti biex il-forzi tal-ordni f'pajjiżna jkunu aktar viċin in-nies.